L-omnella jina ma niftakarix, bix ma niftakarix, kon zaħira ħafna ta' 5 snin u kont immur il-knisja mummi u kulħadd kont naraħbdinek. U kon ngħidilha ma dawk għadu x-qdejn imkabbejnek, tgħidli dawk jiġu l-knisja. U kien ikun hemm ħafna nisa, dawk iż-żmien kien ikun se jkollhom baby. U aħna ma konnax inkunu nafu. U laqas ħadd ma kien tkun taf li se jkollu baby. U ma kienu jgħidulna xejn. Imbagħad meta tibda tikber tkun taf li kienu daqsxejn biex ikunu bħal satra, biex jinsatru jew fija. Imbagħad meta bdejna nikbru ftit ieħor, l-omnella kienet nismagħhom jgħidu, speċjalment lill-ommi. U kienet tgħid din ta' nhar ta' xogħol. Din ta' nhar ta' ħadd, waħda tal-għażel u oħra kienet tkun mhux ħarir bu u tal-festa li tkun tal-parroċċa kienet tkun ħarir bu. Kien ikollhom tlieta. U kien hemm ukoll il-bojjot, imma dawk kienu għas-sinjuri kbar bħal l-Mdina, insomma Malta u lejn il-katedral u lejn tawdex. Mbagħad ma niftakar ma tantx nafhom l-on li bojjot. Jien ħanejlek issa kif spiċċajt. Jiena qatt ma kont inħobba l-onnella. U meta xi 6 snin ilu bdejna nagħmlu t-tieġ l-antik ġewwa l-qala. Insomma, u għażluni s-sinktu tal-qala li kellna qabel Paul Buttigieġ u għażilni għalli tittieħu sem u hekk jien għandi l-Marta u għandi r-raġel Marie. Għallu le għalli tinkwita xejn, għalli dak m'għandu xejn, għalli jiekol, għallu qiegħed id-dar. Għalli issa għalli Ħusem u fqajtni Ħusem b'din l-onnella u daqqa nsifru morna Malta morna ġaka il-post, morna ħalluqa, morna il-witelajn, morna l-melliħa, morna l-belt, morna ħafna issa ma niftakarx kollox. Issa s-sena morna Tunis u domna hemm 5 ijiem u ħadu pjaġej u ħadulna ħafna ritratti u ġejna majtin ħafna viva Malta. Insomma, u issa bqajna hekk, ma niftakarx hekk. Taf xi niftakar nisma'hom jgħidu wiċċu l-qana. U għax biċċet minnhom kienu jagħmlu wiċċu l-qana, kienet tkun dublet twil ħafna. U kien ikun fih ħafna ġmieħ. U dan il-dublet ġieli kienu jeħbu tfal taħtu. Ommi kienet tgħid li jien in-nanna tagħha marret Tunes għax kellhom xi waħda kellha xi tarbija żgħira u kienu jintaqgħu ħafna ħwa. U n-nanna ġibitha lil din it-tifla ġettxu l-qana u mandunafx li ġibet tarbija mis-safar fuq il-vapur. Semmek nista' ngħid għax ma nafx iżjed. Però dik antika. Din insomma il-biċċa l-kbira hej suppost li tkun tal-ħarib biex tkun onnella sabiħa, imma din li għandi fidi mhix tal-ħarib. U mbagħad jagħmlula kartuna qabel kienet tkun illum mhux kartuna, illum biċċa plastik. Plastik għal tapposta to. U tinħat u mbagħad jinkurrawha daqsxejn biex tiġi ngħid minn ġewwa. Jinforrawa bil-ħarej. U insomma, u kif nejdu għahna, u jamlu la daqxen ġmi. Insomma, minni ħitom, u mbaħt, tkun ida preparata l-esta. Għandhom il-bojot u għandhom il-suwet.